Ir-riħ fis-sigħati li ġejjin se jkun qed jitqawwa l-forza 8 bil-possibilità ta' buffuri forza 10. Għal din ir-raġuni l-Protezzjoni Ċivili ħarġet wissija ħamra biex in-nies jevitaw ċertu żoni kostali. L-awtoritajiet appellaw għal kawtela, speċjalment għal ħaddiema li jaħdmu fil-kostruzzjoni u anke nies li jgħixu f'lokalitajiet qrib il-baħar. L-Uffiċċju Meteoroloġiku minnaħa tiegħu kkonferma li r-riħ qawwi mill-punent il-Beach se jdur mill-punent Majistru u gradwalment ser jiżdied għal qawwa ta' Riefnu, speċjalment fuq l-inħawi fejn jaqbel tal-Gżejjer Maltin. It-twissija ħamra tħeġġeġ lil pubbliku biex isuq b'attenzjoni fir-rotot fejn jaqbel ir-riħ, filwaqt li appellaw biex in-nies isegwu l-istruzzjonijiet u aġġornamenti li kapaċi joħorġu fis-sigħati li ġejjin. Din ix-xita u anke t-temp instabbli se jippersistu fit-tmiem il-ġimgħa meta jkun għaddej fl-aqwa tiegħu il-programm tal-Karnival. Fil-fatt it-tbassir tat-temp qed jindika illi l-ħadd apparti riħ qawwi se jkollna maltempati bir-rat u x-xita se tkompli wkoll tul il-jum ta' Tnejn. Imbagħad it-tlieta ir-riħ se jerġa' jitqawwa l forza 7 għalkemm fl-aħħar jum tal-Karnival mhix imbassra xita filwaqt li t-temperaturi se jinżlu għal 10 gradi. Intant bħalissa il-punent tal-Mediterran qed jiffaċċja l-qilla ta' maltempata oħra, xita u riħ qawwi qed jestendi mill-Portugal sa Franza. Fir-Reġjun Spanjol ta' Katalonja l-iskejjel kellhom jinżammu magħluqa u b'kollox hemm 16 il-Reġjun Spanjol li jinsabu fuq allert massimu minħabba possibilità ta' arar. Il-maltempata ħasdet il-ħajja ta' sewwieq ta' trakk fi Franza fejn ir-riħ qed ilaħħaq is-saħħa ta' 160 km fis-siegħa. L-elementi affettwaw anke s-sistema tal-provvista tal-enerġija u ma' 800,000 residenza spiċċaw bla dawl.